F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla l-konverzazzjoni ħad tkun ibbażata fuq mużika, arti u kuluri għax ser nospita lil Silvana Camilleri. Artista, Silvana ħad irrakkuntanna kif mill-lilji kollha tal-ġimgħa jirnexxilha torqod il-jiem sħaħ, 2 biss fil-ġimgħa. Għax fil-fatt bil-lejl huwa l-ħin fejn jiġi l-iktar muża, il-kreattività tiflorixxi fil-ħin ta' bil-lejl u fil-għaxija u allura Silvana taħdem ħafna iktar fuq l-arti tagħha bil-lejl milli matul il-ġurnata. Mhux ta' b'xejn l-asfur favorit tagħha huwa l-kokka. Niltaqgħu ma' Silvana minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time. Infakkarkom li għal din l-istaġun Prime Time qiegħed ikun magħkom anke fil-weekend qabel l-aħbarijiet tas-7:30 ta' filgħaxija b'differenza li fost il-ġimgħa nkunu magħkom wara l-aħbarijiet, però fil-weekend inkunu qegħdin hawnhekk biex nilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash. Irreġistrajtu l-partiċipazzjoni tagħkom permezz ta' SMS fuq in-numru 50612100 jekk għadkom le isimgħu minni u rreġistraw il-jackpot ta' kontra 30 sekonda fil-preżent qabes l-400 euro. Kieku minnkom ma nħallix għal darb'oħra ir-reġistrazzjoni. Il-mistidna tiegħi tal-lejla ta' Prime Time għandha passjoni kbira għal mużika, però passjoni ħafna kbar għall-arti. Nilqa' miegħi lill-artista Silvana Camilleri. Hello Silvana, kif int? Is-sena tat-tajba. Grazzi. Grazzi tal-eċċettajt is-sedina. Ta' xej, pjaċir Araf tiegħi. tad-diska. Mela zukkeru. Tista' takkomoda ruħek. Kif inti? Silf, Dejjem rieda. ma nkunx qiegħed ngħid ħażin jekk ngħid li kważi inti l-ikbar fan ta' zukkero li hawn Malta. Ħafna. Mort il-kunċerti tiegħu wkoll. Jien qalu li mistaġbin x'għamilt Malta biex provajt iltaqa' miegħu. Kont maħbiba tiegħi u b'diskus tafatni bejn il-ħadib biex ngħaddi missejt lu idea fil-fatt. U rnexxielek. Ija, kien hemm il-kantanta miegħu fuq wara tal-karozza. Silvana, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Mela le? Isem ikun jom, Silvana Camilleri, Silvana Camilleri, data ta' twelid, 26 November 1976. ċelebra xar id-dieħel Sagittarius tiġi le? Mela. Sagittarius, għamilt naqra riċerka jien fuq is-Sagittarius u sibt li normalment huma nies mimlijin enerġija li rarament tarhom jitażnu. Iħobbu jesploraw u jesperjenzaw postijiet ġodda. Ekku, vera, naqbel. Fejn inti wilda Silf? Mela, Pjeta. Pieta, residenti, Residenti bħalissa edha Marsa Skala. Marsa Skala, professjoni, Professjoni, fimni, artista, imma naħdem full-time u kollu. artista, Silvana. Fis-sekondari kif ġejt biex tispiċċa, kien hemm mallim tal-art mill-ewwel irrealizza Ekku. li għandek inklinazzjoni tajba. Mela, Sur Lino Borċ kien li inspirani u li fetaħ li l-bibin kollha li għalli kellek potenzjal bħal speċta. Allura mbagħad dħalt iktar fis-suq tal-arti minħabba fih. Għamilt ħafna snin murandu, kien għallimni l-arti wkoll. U għalkemm kont għadek adolescenti, xorta waħda kont taħdem fuq proġetti kif kienu jaħdmu l-universitarji. Mela, għax kien idaħħalni mal-istudenti li kellu fl-università u kont immur miegħu anke f'postijiet li jkunu eżempju jaraw xi artisti oħrajn, ikonna mur nagħmlu sezzjonijiet tan-nudu eżempju l-naxxar tal-ġakeb. Mhux taf xejn l-arti tiegħek Ija, immaturat kmieni. Ekku, Kif ekku. tiddeskrivi l-arti tiegħek, Silf? Fimni tiegħi varja, nħobb ħafna l-arti li fiha kuluri, nħobb ħafna l-annimali, nħobb ħafna l-asafar partikolarment kif għad tintisew, nħobb ħafna l-kokki, però nħobb ħafna l-landscaping ukoll. L-inqas li nħobb huma l-portraits, però nifoka ħafna fuq l-arti. Semmejt il-kuluri.
Jirna xielek tażel il-kulur favorit. Turkwasu. Fil-fatt jispikka ħafna fix-xogħlijiet tiegħek. ħafna, anke d-dar tiegħi eżempju armajta ħafna bit-turkwas ukoll. Għaliex qed vibrazzjonijiet tajbin. Ifhimni, jikkalmani naħseb bħala kulur u apparti li huwa kulur sabiħ ħafna, jikkalmani ħafna. L-art qiegħda fil-familja Silvana. Ekku. Minnu mitħla tar-rabat u minnu mur jixtri pastizzi mis-serkin. Emmentni għal-ġusija. Li jiġi minnaħa tal-papaj u tal-mama? Innaħa tal-nanna propja, innaħa tal-nanna xuma mir-rabat, jiġi xi terzi kuġin ġifieri ta' mill-bot. Qegħdin nirreferu għal dak il-monument li hemm fil-pjazza quddiem. Eżatt, huwa skultur. Roman Villa skultur. Skulturi hija mela, hemm ħafna skulturi madwar Malta bħaspiex ta' hemm dawrin tiegħu tal-ħelsien, hemm ukoll tal-Bergu wkoll li hemm qudiem dik il-knisja. Silvana, waħda minn dawk l-artisti li waqt li qed taħdem jirnexxilek teqpa' nadifa jew dejjem bil-kuluri ma' kull imkien? Mhux essax, ta' ma tantx nħobb nuża ngwanti to be honest, għax dejjem nara ħafna artisti jużaw l-ingwanti, jiena nħobb ħafna li l-kuluri missujin bidejja, imma jekk nkun ħampinġi fuq il-ritratti, noqgħod naqra ftit attenta, għax ovvjament impinġi fuq ritratti wkoll. Silvana, l-arti jirnexxilek tikkrea l-aħjar, l-ispirazzjoni, l-muża tiġik bil-lej. Bil-lej dejjem. U taħdem għal-kwit jew bil-mużika imma? Le, ġieli ndoq il-mużika klassika, nagħmel il-microphones f'widnej, ovvjament għax dak il-ħin ma nkunx nista' ndoq mużika x'jiena ngħix ġoflettu. Però matul il-ġurnata meta impinġi li jkun rarament matul il-ġurnata, nitfa' sound galur ġifieri. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Silvana, suġġett kompletament differenti, ftit ta' snin ilu kelb salvalek ħajtek. Ekku. Kif ġrat eżatt? Bażikament inqala li ħallejt xema għaddejja f'Kċina u kien medalji l-intfiet. U morna nordu jiena u l-partner tiegħi insomma u xi sijata filgħodu dal-imbirek kelb beda jaqbes fuq l-istonku tal-partner tiegħi. Literalment minn hemm ma xaw it-trabel. U beda jgħid il-partner tiegħi ġġarax mhix is-soltu tiegħu, il-kelb jaqbad jorqod is-soltu. Kif sab ħuġġieġa li kienet qiegħda fil-bidu ma li diġà bdiet taqbad sew. Fil-Kċina, fuq il-bank ta' Kċina. Ġifieri nistgħu ngħidu li eżatt fil-ħin għajm. Eżatt, imna la kienu għax kieku kienet Kċina jew kienet tispiċċa jew konna nispiċċaw f'gati aħna bin-nar. U medalja mela? Ejwa, ħafna, nħobbu ħafna. Silv, da sajf ikkollaborajt ma' fotografu għal esibizzjoni interessanti ferm. Kif kienet? Mela, dak kien ħabib tiegħi wkoll, konna naħdmu f'post tax-xogħol flimkien, però qatt ma tkellimna. Iddeċidejna nagħmlu combination ta' ħaġa żewġ arti flimkien li huma l-fotografija u l-arti f'daqqa. Charles Vassallo jismu. U għamilna exhibition flimkien li naħdmu sentej fuqha. Irnexxiet ħafna, ġew ħafna nies, kellna wkoll exposure tajba fuq il-medja wkoll. U bqajna d-dejjin ukoll xorta naħdmu fuqha. Fil-fatt, żejt iż-żejtun ipparteċipajna wkoll fuqha u beħsibna nkomplu aktar immexxu fuq dan is-suġġett. U għedin naħsbu wkoll biex nagħmlu trademark fuqha. Silvana, is-sistema ta' din it-tip ta' arti li tikkollaboraw kif taħdem? L-ewwel tikkrea l-pitturi intu l-fotografija jew kontra? Le, l-ewwel ikun hemm x'naħsbu li ħanamlu bħala suġġetti. Mbagħad Charles bħala fotografu jmur jieħu ritratti, jieħu naqra ftit mhux ħażin, mbagħad impoġġu bil-qiegħda u naraw li huma l-aħjar li jiena impinġi fuqhom, għax ċertu uħud minnhom ma tantx ikunu joqtuni, imma warajn ngħid dan nista' naħdem fuq. Jispirawk iktar. Eżatt. U mbagħad naraw li ma ħnipprintjaw, jiġu printjati monokrom, black and white, jiena meta mpinġi dejjem nara l-ritratt dejjem bil-kulur, u mbagħad nara jiena fejn hu l-aħjar li s-suġġett nagħtih importanza. U nimraħ minn hemmhekk. Taraħ bil-kulur biex jispirak li ma kuluri tażel jew ma tkunx. Iva, issa hemm uħud minnhom ir-ritratti li huwa importanti li tħallih skont l-oriġinalità. Eżempju ta' żejt iż-żejtun qatt attenta li nimxi skont kif inhu eżatt il-post. Għax anke dak li jkun eżempju jgħidu wara di d-dar ta' Mananni eżempju. Iridu jarfuha bil-kuluri oriġinali. Imma eżempju għall-exe biex li kellna fl-Ulju stajt nimraħu kont aktar mod.
mod artistiku li rrid jiena paspiex. Ta' eżempju kellna tieqa ma kellix graffiti, ħloqt la graffiti jiena, fimt? Allura hemmhekk imma jiena rrid ovvjament. noħloq kontroversi, eżempju li rrid ngħid in-nies, eżempju di xtaraħħa arti jew le, fimt? Interessanti, stajt kun naqra iktar kreattiva u stajt tiġri iktar bil-kreattività. Silfek, artistikament, il-futur, x'nistennew minn għandek? Fimni, jiena nibqa' għaddejja b'mod normali skont l-arti tiegħek xi għandi ċmajra Art by Silvana li huwa għall-familja. Fil-fatt l-arti tiegħek dejjem hekk tiffirmhom Silvana għax jiena jgħidu li ta' ċmajra bħala r-razza tiegħi sewwa. U għażilt li tażilha bħala l-firma tal-arti tiegħek. Eżatt, ovvja. Il-papa kien jimbuttak ħafna. Minħabba missieri, iwa. Missieri kien xewka għalija fis-sens l-adma li mexxietni l-qoddim. Kien dejjem jgħidli sil taqtax qalbek, kien jinkoraġġini. Ovvjament stajt nagħmel dil ħaġa żgħira għalih bħasbiex ta'. U għażilt li tiffirma xogħlijiet kollha ċmajra. Eżatt. Issa naraw l-qoddim fimni, però fuq ir-ritratt ta' nibqgħu mixjin u fuq l-art tiegħi wkoll. Però l-qoddim nixtieq nagħmel xi solo exhibition tiegħi wkoll. Silvana, jinnejlek grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi u iktar grazzi tal-kreazzjonijiet tiegħek li grazzi għalikom l-artisti konna l-ħajja ħafna iktar interessanti għax il-kella mingħajr arti u mingħajr pittura l-ħajja tkun veru monotona. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Ma hawnhekk fil-fatt ħad nibbatuk minn hawnhekk b'naqra toma tajba grazzi għal yogiti. Fil-fatt għandek verżjonijiet differenti ta' yogiti li tista' tippreparhom kemm fil-mod tradizzjonali bil-misħun jew nkella tista' tagħżel il-verżjoni sajfija li jkunu tgħid kisħin u tiżidilhom magħhom ingredienti friski. Grazzi wkoll għal kefir, għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti kefir milk li tista' tażilhom biex toħodhom bħala snacks forsi għax-xogħol miegħek jew inkella iżommhom id-dar u waqt li tkun qiegħda tikkrew qiegħda tpitter issibhom hekk b'mod idea li ħdejk viċin sabiex tkun tista' teqpa' d-dejja u l-kreattività tkun tista' teqpa' tiġi riġenerata. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata tajba. Ħammorru fażejra ta' riklami prime time ħankompli dal-waqt teqpa' hemmhekk. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżjar issi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. I see my dog's strength, his endurance. He is my motivation. I want to do my best for him. Every day I feed him ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary dogs. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Dreams are born on and off the field. Living room promotion at the FXB showroom in Hull, Ormy. Total Tools. Super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar. Al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Fl-aħħar, it-temp beda jaqleb u jibda l-istaġun tas-soppa. Is-soppa friska ma dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. Visit Orienta's End of Summer Massive Mega Sale into Ali and Gozo between the 21st October and 11th November. Excellent discounts on kitchens, bedrooms, sofas, living and dining furniture, textiles, giftware and much more. Open all day, during weekends too. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Ambjent b'saħħtu huwa dritt kif ukoll dmir ta' kulħadd. Huwa obbligu kemm legali kif ukoll morali li kulħadd jikkontribwixxi għal futur sostenibbli. Ir-ritmu u d-direzzjoni tal-maneġġar u l-protezzjoni tal-ambjent minn issa sal-ġenerazzjoni li jmiss huwa kruċjali għal futur u għal ġittana. Din hija l-mira li trid tintlaħaq bl-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent. L-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent tiddefinixxi l-għanijiet ewlenin għall-azzjonijiet futuri tal-pajjiż, pjanijiet ta' politika u investiment għal kwalità ta' ħajja aħjar, ambjent aktar b'saħħtu u sostenibbli u ekonomija climate neutral. Din hija strateġija ta' nazzjon fejn tispjega drittijiet u dmirijiet ta' kulħadd, tal-individwi, il-lokalitajiet, is-settur pubbliku, l-organizzazzjonijiet volontarji u s-settur privat biex flimkien nindirizzaw l-isfidi ambjentali ewlenin tal-preżent sabiex fi 30 sena li ġejjin aħna u t-tfal tagħna nkunu nistgħu ngawdu stil ta' ħajja aktar b'saħħitha u sostenibbli. Din l-istrateġija tiffoka fuq 8 għanijiet strateġiċi li huma arja nadifa, il-kwalità tal-ibliet u l-irħula tagħna, skart minimu, riżorsi tal-ilma sostenibbli, ibħra notfa, riżorsi tal-art reżiljenti, biodiversità b'saħħitha u l-mixja lejn ekonomija ekoloġika. Din l-istrateġija ir-riżultat mill-Well-Being First Vision for Malta's Environment 2050 li ġiet adottata f'Novembru 2020. L-istrateġija titraduċi din il-viżjoni f'għanijiet strateġiċi u speċifiċi għat 30 sena li ġejjin. L-era faslet din l-istrateġija wara proċess estensiv ta' konsultazzjoni ma' aktar minn 6 entitajiet interessati, inklużi dawk li jwasslu l-politika, l-akademiċi, is-settur privat u s-settur volontarju. Sar sarriċ bejn is-sena 2021 u 2022 fuq il-klima u sabu li maġġoranza tal-Maltin jaħsbu jemnu li il-tranzizzjoni ekoloġika, green transition ngħidula, u politika li tmexxi f'dak ir-rigward twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar u twassal ukoll għall-impjiegi ukoll. Għalhekk il-Strateġija Nazzjonali qed taħdem f'dan ir-rigward, qed infittxu li immexxu l-politika kollha għall-tranzizzjoni ekoloġika fil-pajjiż billi naqdu l-inizjattivi vari li hawn fil-pajjiż f'dan ir-rigward mhux biss mill-era ma' minn ministeri u entitajiet privati biex l-inizjattivi kollha tagħhom f'daqqa nibdew mmexxu flimkien fl-istess direzzjoni. Ix-xogħol diġà beda f'dan ir-rigward f'Malta, diġà hemm policies biex nieħdu ħsieb l-ambjent urban biex nipprova ntejbu u nipproteġu l-biodiversità u n-natura fil-pajjiż biex nipprova naqsu l-użu tal-plastics li jintużaw darba biss, nipprova mmexxu għal mod ta' vjaġġar iktar friendly ambjentalment, kif ukoll efforts biex nimmaneġġjaw il-baħar tagħna u efforts biex isir iżgħar greening tal-stat urban tagħna. Huwa pożittiv li f'dan ir-rigward, f'dan l-effort l-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi qed naħdmu flimkien ma' 50 entitajiet oħra biex l-effort isir konsistenti ma' kulħadd u flimkien ikun hemm unified effort. Qed nenfasizzaw li l-policies ambjentali tiġi solidifikata naqra aħjar permezz ta' pjantazzjoni għal 10 snin li ssir 3 darbiet sal-sena 2050 u f'dan ir-rigward qed nistiednu l-pubbliku biex jikkummenta hija miftuħa għal public consultation bħalissa nistidnuhom biex jgħidulna jekk jaħsbux li l-goals strateġiċi li waslu għal 30 sena li ġejjin mhumiex tajbin biżżejjed jew jekk ħallejna xi ħaġa barra x'ħallejna barra, nixtiequ suggestions tagħhom, x'jixtiequ iżjed jaraw kieku dal-istrateġija u opinjoni tagħhom li meta nkunu qed infasslu l-pjan ta' 10 snin li jmiss li ma' prioritajiet li jħossu li għandhom joħorġu fl-ewwel 10 snin biex immexxu dal-viżjoni l-qudiem. Huwa importanti li kull wieħed waħda minna jkun konxju tal-ambjenti li ngħixu fihom u bl-azzjonijiet tagħna anke jekk jidhru minimi nikkontribwixxu għall-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. Wassal l-idejat u l-opinjoni tiegħek lill-lera permezz tal-email. Il-konsultazzjoni miftuħa sal-21 Ottubru.
Nilqakom lura l-Prime Time qabel ma nħallikom il-lejla u ngħidilkom il-lejl it-tajjeb nixtieq nfakkarkom li aħna flimkien ma' Benetton irridu naraw it-telespettaturi żgħar ta' Prime Time bl-uniformi. Iva issa li reġgħu lura lejn l-iskola. Irridu naraw it-telespettaturi żgħar li jħobbu jaraw Prime Time bl-uniformi tal-iskola. Din hija kompetizzjoni li qed tiġi mwassla lilkom grazzi għal Benetton u fil-fatt minn dawk ir-ritratti kollha li ser nirċievu ser jintażlu r-rebbieħa li grazzi għal Benetton ħajerbħu back to school pack, pratikament backpack fl-xkuna l-ilma barzakka biex ovvjament ikunu jistgħu jużawh min jerbaħhom issa la reġgħu lura lejn l-iskola. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla nawguralkom il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għada. Il-lejl it-tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.